Adottata l-aktar riżoluzzjoni avvanzata fir-rigward ta' diskriminazzjoni fil-konfront ta' persuni transgender. Dan seħ l-4 nofsinhar waqt sessjoni tal-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa fi Strasburgu. Mozzjoni li tirrakkomanda li l-Assembleja Parlamentari għandha tikkonsidra l-forom differenti ta' diskriminazzjoni ta' persuni transgender u jagħtu rakkomandazzjonijiet lill-Istati membri kollha tal-Kunsill tal-Ewropa dwar kif jistgħu jtejbu s-sitwazzjoni mill-perspettiva ta' drittijiet umani. Riżoluzzjoni li għaddiet wara li r-rapporteur tal-Kumitat tal-Ugwaljanza u non-diskriminazzjoni Deborah Schembri ħejjiet rapport dwar is-sitwazzjoni ta' persuni transgender fl-Ewropa. Rapport li jitratta n-nuqqas ta' kuxjenza li teżisti fl-isfidi li jaffaċċjaw persuni transgender, b'mod partikolari dwar diskriminazzjoni fl-aċċess tax-xogħol, problemi ta' housing u anke fis-servizzi tas-saħħa. Minkejja dan l-istess rapport jirrikonoxxi l-progress li sar fl-aħħar snin f'ċertu leġiżlazzjonijiet u li ħallew impatt pożittiv fosthom f'pajjiżna bil-liġi dwar l-identità tal-ġeneru. Il-Ministru Helena Dalli stqarret li skont l-Amnesty International fl-Ewropa hemm 1,500,000 persuna transgender. Hawnhekk fissret kif irid ikun l-istat innifsu li ma jċaħħadx id-dritt li l-persuni transgender ikollhom dokumenti li jirriflettu isimhom u l-ġeneru tagħhom. Hija saħqet li drittijiet umani huma universali u indiviżibbli u li kulħadd jitwielet liberu u ugwali fid-dinjità u fid-drittijiet tiegħu. Permezz tal-approvazzjoni ta' riżoluzzjoni stqarret li jkun affermat li kull individwu jkollu l-identità tal-ġeneru tiegħu irrispettata u jkun onorat l-obbligu tal-politiċi li jassiguraw li kull membru tas-soċjetà jgawdi l-ħajja mingħajr diskriminazzjoni.